Huwa ħażin li Clint Taxisa ddaħħal lura ma' entità tal-gvern hekk iddikjara l-editur tal-Malta Today wara li din il-ġimgħa ħarġet l-aħbar li Aksisa, attivista magħruf sew tal-Partit Laburista, ingħata ġobb ieħor minkejja li kien tressaq il-qorti akkużat b'fastidju sesswali fuq kollegi nisa fit-Transport Malta. Clint Taxisa jinsab barra fuq bejl u issa ingħata ġobb f'Infrastructure Malta. L-attivista Labour qed jiġħad l-akkużi illi huma serji ħafna għaliex hemm allegazzjonijiet li jipprova wkoll jikkonvinċi lil waħda mill-kollegi tiegħu biex ma tiftaħx ħalqa. L-editur tal-Malta Today jistaqsi kif l-Għaqda tan-nisa Laburisti ma qalet xejn dwar din il-mossa skandaluża. Din il-ġimgħa stess ix-Shadow Ministers tal-Partit Nazzjonalista Graziella Tart Previ, Markent Nisamutu, Claudette Buttigieg stqarrew li b'din il-mossa fejn ġie aġevolat Clint Taxisa għall-Gvern Laburista l-fastidju sesswali sar aċċettabbli. Il-Partit Nazzjonalista qal li hu ta' tħassib li akkużi fosthom kriminali bħalma hu l-fastidju sesswali ma jitqisux serji mill-Gvern. Il-Partit Nazzjonalista insista wkoll li l-Gvern qed iwassal messaġġ ikraħ ħafna li l-fastidju sesswali huwa skusabbli jekk mhux ukoll aċċettabbli u li l-vittmi tal-abbuż għandhom joqogħdu kwieti ma jitkellmux u ma jirrapportawx għax min iwettaq abbuż jista' jkollu l-barka u l-protezzjoni tal-Gvern.